f'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Is-sena tat-tajba minn ftit ieħor ser jibda Prime Time ħaniftaħ din il-ġimgħa ta' Prime Time flimkien ma' pittur. Għandi miegħi lil Alfie Gatt. Alfie bl-arti tiegħu jitrasmetti ħafna emozzjonijiet u l-istil tal-arti tiegħu ivarja mill-istil realist għal stil fejn jirnexxielu jżowweġ il-grafiku mar-realiżmu. Lura fit-tfulitu Alfie, l-arti kienet il-mod ta' kif jaffaċċa r-realtà u jgħix ir-realtajiet. Alfie għandu mira li bix-xogħol tiegħu jispira lil ħaddieħor sabiex jagħmel użu aħjar mill-ħin li jkollu f'idejh, però fuq kollox jispira lil ħaddieħor sabiex ikun jista' jiltaqa' u ikun kreattiv. Niltaqgħu ma' Alfie minn hawn ftit ieħor għax Prime Time jibdissa. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Whole Earth Organic Refreshing Drinks. Sparkling thirst quenchers bursting with flavor. If it's cheese, it's Fior di Vita. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. United Colors of Benetton. Sterimar, nifsaħjar, ħajjaħjar. St. Thomas Hospital. Experience life with Bridgepoint. OK Home. Is-sena tat-tajba nilqakom għall-edizzjoni ta' Prime Time tal-lum it-tnejn ġimgħa ġdida u din il-ġimgħa waqt Prime Time ħallaqakom ma' atturi, ħallaqakom ma' xandara, ħallaqakom ma' artisti u fil-fatt ħaniftaħ il-ġimgħa ma' artist, ħaniftaħ il-ġimgħa ma' pittur li fix-xahar ta' Marzu li għadda wirja tiegħu fil-kamra ta' fuq l-imqabba ġibdet ħafna attenzjoni. Nilqa' miegħi lil Alfie Gatt. Sara tat-tajba Alfie, kif int? Mhux ħażin. Grazzi tal xittajt l-istadina, jiena nsab tajjeb tista' tpoġġi bil-qiegħda. Jiena ħanħu posti wara d-desk tiegħi għax aħna għandna tradizzjoni ta' Prime Time Alfie li kull min jiġi hawn nirreġistrawha. Nirreġistrani. Għandi bżonn ftit dettalji. Isem u kunjom? Alfie Gatt. Alfie Gatt. Data ta' twelid? 14 ta' April 1985. Allura tiġi Aries. Aries. U normalment l-irġiel Aries huma irġiel ambizzjużi u irġiel kreattivi. Normalment. Fejn inti mwieled? Fejn inti mwieled? Imwieled il-Pjetà. Pjetà, residenti? Gudja. Professjoni? Artist. Alfie, meta bdejna r-riċerka fuqek u għadna nsaqsu l-hemm u nsaqsu la, oħtok Priscilla, għaltinna li fit-tfulitek kienet ili laqqatek mal-arti, veru? Iva, ekku. Meħem, fatti meta kon żgħir kien kelli forsi dik il-problema ta' speech, ta' attenzjoni u jisu xejn ma kien jizomni, ħanajdu hekk. Sakemm oħti li kienet taf tpinġi li hija 7 snin ikbar minni kważi, kienet diġà kellha skill ta' tpinġija. U dabba minnu għat li prova inti. U provajtu jisu minn hemmhekk ħassejta ħanajdu hekk in-namra tal-arti u bqajt nikber biha wkoll. Illum il-ġurnata oħtok għadha tpinġi jew le? Iva għadha tpinġi ta'. U meta tagħmel xi kreazzjoni ġdida tfittex l-opinjoni tagħha saqsija? Iva nsaqsi l-opinjoni tagħha u anke ta' bosta nies oħrajn, foshom tal-mara tiegħi. Ġifieri, fimni, l-akbar natnej li aħna flimkien nista' nirrelata magħha wkoll ukoll. Alfie, l-istil tiegħek ivarja, x-xogħol tiegħek tikkombina anke stili differenti. Wieħed mill-iktar stili li taħdem fuq u inti li l-iktar jorqod lili jirnexxelek tamalgama ir-realist mal-illustrazzjonijiet kważi. Ija, jiena għamilt karriera twila naħdem bħala graphic designer. U jisa settur differenti ħafna mill-arti, ġifieri tnejn li huma kreattivi, imma tnejn setturi differenti totalment. Imma b'xi mod isni provajt nżewwiġhom it-tnejn li huma. U ħloqt dan l-istil ta' surrealizmu fl-istess ħin indaħħal xena imħalta mal-portrait fl-istess ħin. Xogħol ieħor minn tiegħek li vera joġobni lili huwa xogħol li kien ispirat min-natura u l-anatomija u jirnexxilek tamalgamhom b'mod vera uniku. Iva, dak kien fażi fejn rid noħloq naqra sens ta' nostalġija ta' natura li ħassejt li
kienet qisha xi ħaġa li kienet tiġi nieqsa fija. U meta ħassejt l-ispirazzjoni tan-natura għamilt din il-combination ta' portrait. Alfi, mill-lajn artistika hekk nixtieqek tikkumment għax jien b'mod personali meta tħares lej il-weraq tħares lejhom bir-reqqa kemm il-kuluri tagħhom, kif ukoll anke ċertu vini, texture tagħhom huma mill-iktar artistiċi l-weraq waħedhom fihom infishom diġà. Iwa, mela, tista' tgħid il-kreazzjoni tan-natura ġifieri work of art wieħedha. Ma jiena mbagħad jisni ħloqt il-lingwa għalija biex noħloq iktar identità għalija xirrit nuri bil-natura fl-istess ħin. B'mod kostanti inti u b'mod kontinu fuq il-medja soċjali tiegħek inkollu tella filmati tiegħek fl-istudio taħdem, tikkrea, tpitter. Dan kollu tagħmlu b'mira ma' partikolari int. Ejja, jiena speċjalment kont iżgħar jiena u kont nara ħaddieħor kont naspira li nasal semmek. Il-feeling li kienu jtuni bħala inspirazzjoni li jekk meta kont nara xi ħadd ieħor jikkrea kienet toħloq li ċertu muża li kienu jqajmuni bħal speċi biex nibda naħdem xi ħaġa. U kien hekk sensazzjoni partikolari li aspirajt li xi darba nasal jiena jiena forsi mwassal li nasal xi ħadd ieħor li bir-respons li jkolli fis-social media nista' ngħid li mixi l-hemmhekk. ċertu artisti huma naqra iktar riservati, ma tantx iħobbu forsi juru t-teknika ta' kif jaħdmu, ma tantx ikunu daqshekk open ta' kif jikkreaw ix-xogħol tagħhom. Int kompletament l-oppost, b'mod kontinu taqsam ix-xogħol tiegħek u taqsam il-proċess. Però qatt ma tkun waħdek kważi fl-istudio, għax b'xi mod jew ieħor il-qattuż ġinn. Ejwa mela. Dejjem jidħol. Dejjem jidħol. Kemm ilu għandkom ġinn? Ifim, għadu kif għalaq sena mwielet u jinnaf neħik leċur minnom bissa kem jikber. Ma naħseb sena u xar. Isma, u kurzita żejra fuq il-filmati li t-tella mill-studio tiegħek. Dejjem ikun hemm kollox organizzat u kollox kif suppost. Dak dejjem jiderek jew għax tkun ħadd iffilmja tirranġa l-affarijiet. Le, tirranġa naqra l-lajna minni. Imma iktar met nikber jiena iktar qed nirrealizza li minix bniedem li naf nifunzjona meta jkolli l-istorbju warajja. Allora sitt norganizza naqra, forsi nibda session polita, u mbagħad sejn l-aħħar tal-pittura niġi mod kaotiku, imma mbagħad once il-pittura qed nerġa' norganizza. Hekk derrejt ruħi b'xi mod issa. The Koliosh Greek yogurt has a natural, gentle and creamy taste. It is a high-protein, refreshing snack. Koliosh Authentic Greek Yogurt. Alfi, dak il-filmat fej rajna l-ġinn miexi fuq il-pittura kien parti mill-promozzjoni tal-esibizzjoni li għamilt f'Marzu li għadda fil-Kamra ta' fuq. Ma kienitx eżibizzjoni żgħira? Kemm il-biċċa differenti kellek? Fimni, skont l-għajnejn tal-individwi, jiena għalija fimni, kelli 18 il-biċċa fosthom kienu żgħar. U mhux kollox fuq it-tila kien? Le, mhux kollox fuq it-tila, jiena kelli watercolors fuq karta u kelli wkoll blois fuq il-karta, tila u anke fuq il-ħġieġ. Fuq il-ħġieġ. Nimmaġina li biex taħdem fuq il-ħġieġ għandek bżonn naqra iktar attenzjoni milli kif taħdem fuq it-tila. Fimni, it-texture ta' ħġieġa tiżloq iżjed, allura forsi jkollok iktar bżonn ħxuna ta' żaba biex iżomma. Imma b'xi mod issib. Il-wirja ġibdet ħafna attenzjoni, ħafna kummenti pożittivi, għax irnexxilek twassal ħafna emozzjonijiet, però naf li għandek rekkont vera sabiħ u vera ħelu relatat ma' waħda mill-pitturi, din il-pittura li qegħdin naraw bħalissa. Peress li hemm il-ħamim involuti, ovvjament għalija kienet interpretazzjoni differenti. Imma dik li tagħmel sabiħ arti li għal kull individwu jkollu interpretazzjoni għalih u kien hemm dil-bnidma partikolari li rat dil-pittura u ġibdet l-emozjoni li anka faqat tibki qoddim għax il-ħamim fakru għaf missiera li tilfitu daqsana ilu ġiviri fej kien irrabbi l-ħamim u kien jitajjarom u hekk. U kienet esperienza emozjonali tisma individu fej jemozzjona ruħu fuq biċċa xogħol tiegħek. Però kif semmejt int għall-artisti hija waħda mill-ikbar sodisfazzjonijiet li bl-arti li tkun qiegħed tikkrea tirnexxilek twassal u titrasmetti emozzjonijiet. Għalfi ftit tal-xurilu
Ix-xogħol tiegħek u lilek rajnik bħala protagonist f'filmat promozzjonali biex jipromuovi l-gżira sabiħa ta' Għawdex. Rajnik fl-istudio taħdem, rajna l-arti tiegħek ukoll tiġi kreata. Jien għandi kurzità għax fil-filmat qegħdin narawk id-dur min-naħa l-oħra Għawdex. Dak huwa l-mod ta' kif tiġi ispirat inti meta tkun qiegħed tesplora. Iva. U ħossni vera kontent li rnexxieli nwassal dak il-messaġġ għax kultant x'jgħaddi minn moħħok għal xi trid tajt mhix dejjem faċli, imma rnexxieli jisni noħloq dak l-ingredient li rrid nispjega li meta tkun qiegħed tmur u tara u tiġi f'muża u tinspira ruħek. Tibqa' tirriserva dik il-memorja partikolari u mbagħad tesprimija fl-ispazju tiegħek. Alfi, proset ħafna ta' xogħol li qed tagħmel, wis iktar proset tal-arti li qed tikkrea għax l-emozzjonijiet li qed twassal hija xi ħaġa inkredibbli. Grazzi ħafna tal-li ġejt tiltaqa' miegħi illejla u grazzi tal-li ġejt taqsam l-istorja tiegħek mat-telespettaturi tagħna. Għandi ftit rigali żgħar biex nuri apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miegħi illejla fil-fatt grazzi għalkun għalik għandna numru ta' prodotti kun li żgur ħadd ikkombinhom mal-ingredjenti favoriti tiegħek biex toħroġ dik it-toma perfetta kif ukoll grazzi għal Sara Bajjada kif ukoll Sky Spirit Fitness Lounge għalik għandna bil-fuq minn 40 riċetta kollha kemm huma vera tajbin biex tikolhom però apparti minn hekk kollha kemm huma tajbin ħafna għas-saħħa. Grazzi ħafna Alfi u l-kumplament tas-sera tat-tajba. Grazzi lilek tal-istedina. Grazzi ħafna. Aħna wasal il-ħin biex immorru għal waqfa żgħira ta' riklami, però qabel ma mmorru għal waqfa żgħira ta' riklami u mbagħad ikompli prime time, nixtieq infakkarkom li aħna flimkien ma' Clipper Teas qegħdin nistednukom sabiex nagħmlulkom il-ġurnata tax-xogħol tagħkom naqra iktar interessanti billi tipparteċipaw f'kompetizzjoni li għandna għaddejja u mbagħad jekk jirnexxielkom tkunu intom ir-rebbieħa grazzi għal Clipper intom se tgawdu ġranet naqra iktar interessanti fuq il-post tax-xogħol tagħkom. Biex tipparteċipaw f'din il-kompetizzjoni faċli ħafna. Irridu narawkom fuq il-post tax-xogħol, irridu naraw ritratti tagħkom waqt li qegħdin ix-xogħol forsi flimkien mal-kollegi tagħkom jew inkella waħedkom. Araw intom għażlu intom li ma ritratt tixtiequ taqsmu magħna. Ibatuli permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook u minn bonnici.tv u mbagħad ovvjament nisperaw li x-xorti u r-risq ikun magħkom biex tkunu intom ir-rebbieħa ta' din il-ġimgħa grazzi għal Clipper Teas. Qed nistennew ir-ritratti tagħkom. Issa wasal il-ħin biex immorru għal waqfa żgħira ta' riklami kif niġu lura ikompli prime time iqgħu hemmhekk. Il-ħajja impenjattiva u tipprova tlaħħaq ma' kollox taf tkun sfida, speċjalment b'enerġija baxxa, b'xorti tajba hawn Berocca, ippakkjat vitamini B u C u minerali essenzjali oħra. Pruvati xjentifikament li b'mod naturali jistimulaw l-enerġija u jgħinuk tagħti prestazzjoni mentali aħjar. Berocca ma fiex stimulanti artifiċjali, kafeina jew zokkor. U ftakar, grazzi għal vitamini ta' Berocca issaħħaħ is-sistema immunitarja. Essenzjali għal dan iż-żmien. Berocca. Feel energized. Għalina n-nisa l-ġieħ ta' darba fix-xahar mhux xejn sabiħ. Elif Feminex hija mediċina ġdida li tnaqqas l-ġieħ tal-perjied sa 12 siegħa u tnaqqas il-volum tad-demm fl-ewwel 5 ijiem biex int tkun tista' tkompli bir-rutina tiegħek. Il-mediċina ġdida Elif Feminex tinxtara mingħand l-ispiżjar. Whole Earth Organic Refreshing Drinks. Sparkling thirst quenchers bursting with flavor. Smajtu għal aħbar il-kbira? Orjenta se tiftaħ showroom ġdida u allura dak kollu li għandna ġewwa Taqali irrid jinbih f'qasir żmien. L-ikbar sejl li qatt tagħmlu l-Orjenta qed ikompli fil-ħwienet ta' Taqali u r-Raba ta' Għawdex. Amara, ornamenti u rigali bla qis ħirġin ġodda kull ftit ġranet. Titlif żmien u wasla sal-Orjenta illum. Miftuħin il-ġurnata kollha ta' Taqali u r-Raba ta' Għawdex. Orjenta, the biggest sale ever. Żmien l-allerġiji? Sterimar Stop and Protect Allergy huwa soluzzjoni naturali biex twaqqaf is-sintomi tal-allerġija ħeslem, magħmul minn ingredienti naturali u jgħin biex itaffi s-sintomi tal-allerġiji tiegħek biex terġa' tieħu nifs aħjar. Sterimar, nifs aħjar, ħajja aħjar. Il-prodotti Sterimar huma klassifikati bħala apparat mediku u għandhom marka CE. Dejjem aqra l-istruzzjonijiet u l-foljet li ssir fil-prodott qabel l-użu. The Koliosh Greek yogurt has a natural, gentle and creamy taste. It is a high-protein, refreshing snack. Koliosh Authentic Greek Yogurt. Mini skirt on, dip my body in glitter. Platform sneakers, all the boys want a picture. 2 foreign cars, I make
with y'all. Just save your breath, baby, I'm not going home with y'all. Esprit, level 1 at the point. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Nilqakom lura l-Prime Time, l-appuntament tal-lum it-tnejn, l-ewwel appuntament ta' Prime Time ta' din il-ġimgħa wasal fit-tmiemu. Però qabel ma nħallikom infakkarkom li aħna United Colors of Benetton, nela ħaterġa' tinżel torqod, aħna United Colors of Benetton għandna kompetizzjoni mirata għat-telespettaturi żgħar ta' Prime Time. Daw kollha li jħobbu l-kuluri, daw kollha li jħobbu l-penġu irridu nisimgħu minn għandkom. Irridu naraw it-pinġijiet tagħkom li għalikom jfissru ir-rebbieqa, jirrappreżentaw ir-rebbieqa, penġu li tridu, fjuri, araw intom x'tixtiequ tpenġu u grazzi għal United Colors of Benetton tistgħu toħorġu rebbieħa. Meta tibatulna, jew il-ġenituri tagħkom jew nkella xi ħadd adult jibatilna ritratt ta' dawk it-pinġijiet li tkunu għamiltu. U grazzi għal United Colors of Benetton tistgħu terbħu l-aċċessorji perfetti għal piknik li jmiss jew nkella l-ġurnata baħar li jmiss. Jiena tiġa ngħidilkom bil-qudiem thank you tal-li qed tibatu it-pinġijiet tagħkom. Jiena hawnhekk ngħidulkom grazzi tal-li kontu magħna l-lejla, ħanamlu appuntament tagħna għal magħkom għal għada niltaqgħu fit-8 u 10 ta' filgħaxija sa dan it-tant nixtieqkom il-lejl tajjeb u nixtieqkom is-saħħa. Ciao. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Whole Earth Organic Refreshing Drinks. Sparkling thirst quenchers bursting with flavor. Coliosh Greek yogurt. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Esprit. Sterimar Stop and Protect, Cold and Sinus Relief. Sterimar, nifsa ħjar, ħajja ħjar. St. Thomas Hospital. OK Home. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Oriental. Eva Garden. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.